Għalkemm mhux dejjem rapportati lill-pulizija l-każi ta' stupru f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 10 snin kienu numerużi. B'total ta' 125 rapport l-ispettur tal-Vice Squad fih dan il-korp tal-Pulizija Silvana Briffa ikkonfermat ma' News.mt li bostu mal-vittmi li sfaw aggrediti minn nies qrib tagħhom. Mill-esperjenza tagħna jidher li ħafna mill-aggressuri jkunu nies magħrufa tal-vittma. Jiġifieri dak huwa fattur ieħor li jista' jirrefletti n-nuqqas ta' rapporti lill-pulizija. Aħna bħala pulizija nemmnu li hemm ħafna iktar każijiet li aħna ma nafux bihom, speċjalment anke fil-familja. Jirriżulta li l-2008 kienet l-aktar sena li fiha saru rapporti ta' stupru propju 19 il-rapport. Mill-istħarriġ li wettaq il-programm ħareġ li dan ir-reat iġib miegħu ċertu tendenzi. Ninnotaw illi eżempju fis-sajf ikonna rapporti minn tfajliet li jkunu ġifieri ta' ċertu età, tfajliet li għadhom żgħar, li tuna rapporti minn postijiet ta' divertiment. Fejn dawn nemmnu li jistgħu jiġu evitati jekk in-nies joqogħdu attenti mix-xorb, l-alkoħol. News.mt kompla jinvestiga u staqsa x'jiġri fil-każ li persuna volontarjament tixrob u tpoġġi lilha nfisha f'riskju akbar ta' stupru. Fil-liġi tagħna jekk persuna hija xurbana u persuna oħra ħal vantaġġ minn dil persuna xra xurbana, dak huwa xorta stupru, avvolja din il-persuna ma qaltlux le verbalment. Il-fatt li din persuna ma kienx fi stat li tieħu ħsieb tagħha nnifisha, daka huwa xorta stupru. News.mt għat imxandar on demand fiċ-channel ta' One News fuq YouTube.